Il-pazjenti li għandhom bżonn id-demm fl-isptarijiet Maltin dejjem qegħdin jiżdiedu u għalhekk il-ċentru tal-għoti tad-demm qed jappella għal aktar donaturi sabiex dawk li jiġu bżonn id-demm f'pajjiżna ikunu jistgħu jgħixu l-ħajja li verament tixraqilhom. Net News tkellem mal-infermiera Caroline Kassar illi spjegat li l-każijiet ta' talassemia, hematoloġija, kanċer u anka dialiżi dejjem qegħdin jiżdiedu. L-infermiera tispjega li n-nuqqas ta' provvista ta' demm f'pajjiżna tista' anka twassal għal waqfin tal-operazzjonijiet. Mela, ir-raġuni hija li l-każijiet ġol isptarijiet tagħna żdiedu ħafna. Aħna dejjem qegħdin insew naqra l-inċidenti. Għandna pazjenti tat-talassemija, tal-hematoloġija, tal-kanser u tal-dialiżi, ġifieri pazjenti li jkollhom problemi tal-kliwi fejn dawna ikollhom bżonn id-demm regolarment. Issa, mingħajr dak id-demm daw il-pazjenti ma jfendux il-ħajja kif suppost. Mela x'jiġri qed jieħdu id-demm huma, qed jiżdiedu, id-donaturi qed jiġu, maħniex ngħidu li mhux qed jiġu, però maħniex inlaħqu. Jekk ma jiġux jistgħu jifqu anke operazzjonijiet. Huwa fid-dawl ta' dan kollu illi t-tim taċ-ċentru tal-għoti tad-demm qed jappella lil pubbliku sabiex imur fiċ-ċentru u jagħti id-demm tiegħu, demm illi jsalva tant u tant ħajjiet f'pajjiżna. Nagħmel l-appell illum u għada ħankunu miftuħin sa 8 ta' filgħaxija, ġifieri min xi ħadd ikun qiegħed xogħol jinnaf sa 6 ta' filgħaxija u fejn is-soltu ma jlaħħax, jista' jiġi illum u għada wara x-xogħol sa 8, fit-8 l-aħħar reġistrazzjoni. Caroline Kassar spjegat illi tant hawn bżonn ta' demm f'pajjiżna illi l-ħamis 3 ta' Ottubru u l-ġimgħa 4 ta' Ottubru iċ-ċentru tal-għoti tad-demm se jkun qed jestendi l-ħinijiet tal-ftuħ tiegħu mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħinijiet tal-ftuħ jerġgħu lura għal dawk skedati mit-8 ta' filgħodu sa 6 ta' filgħaxija.